F'Ġunju tal-2011 il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien ħabbar li abbozz ta' liġi dwar l-IVF kien se jitressaq fil-Parlament kemm jista' jkun malajr. L-IVF huwa trattament maħsub biex jgħin lill-koppji li ma jkunx jista' jkollhom tfal. Iżda wara li għaddiet kważi sena baqa' ma kien ippreżentat ebda abbozz fil-Parlament dwar l-IVF. L-istess dwar ir-rikonoxximent il-koppji u familji tal-istess sess. Il-Gvern baqa' m'għamel xejn fil-Parlament. Minflok f'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta dwar ir-raba' sena ħidma tiegħu, il-Ministru Chris Said ħabbar illi kollox għadu mwaħħal quddiem il-Kabinett. Id-diskussjoni fuq l-IVF bdiet fil-Kabinet, id-diskussjoni fuq il-liġi tal-koabitazzjoni jew civil partnerships qed tistenna biex tibda diskussjoni fil-Kabinet fuqha fil-ġimgħat li ġejjin. Mistoqsi jekk dawn iż-żewġ liġijiet ikunux ġew approvati sakemm tasal l-elezzjoni ġenerali, il-Ministru Said wieġeb hekk. Taħseb li jkunu introduce qabel l-elezzjoni li. Jiddependi meta ssir l-elezzjoni.